il-Knisja f'Malta ippubblikat linji gwinda dwar kif għandhom isiru iċ-ċelebrazzjonijiet tas-sagramenti tal-ewwel qarbina u l-Griżma tal-Isqof. Fid-dokument il-parroċċi huma mħeġġa jorganizzaw iċ-ċelebrazzjonijiet tas-sagramenti fit-tliet xhur li ġejjin. Skont il-linji gwida maħruġa mill-Knisja f'Malta dawn iċ-ċelebrazzjonijiet għandhom isiru bid-devozzjoni meħtieġa, imma mhux b'tul żejjed. Biċ-ċentri tad-dottrina u l-mużewijiet il-Kurja suġġeriet li l-parroċċi jsibu modi kreattivi biex jagħmlu l-aħħar tħejjijiet għal dawn is-sagramenti fosthom b'mezzi virtwali. Żiedet tajt li dawk il-ġenituri li jħossom li wliedhom mhumiex preparati biex jirċievu żewġ sagramenti jistgħu jagħżlu li wliedhom jirċievu s-sagrament is-sena d-dieħla flimkien mal-kandidati tas-sena d-dieħla. Jew f'xi parroċċa oħra, jew skont arranġament li jagħmlu mal-arċipriet jew kappillan. Il-Kurja suġġeriet li kull min jattendi għaċ-ċelebrazzjoni ta' żewġ sagramenti għandu jilbes ilbis sempliċi u dinjitus. U mhux bil-fors kun ilbis li tradizzjonalment jintuża f'dawn l-okkażjonijiet. Għaċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel qarbina il-ġenituri u wliedhom se jkunu bil-qiegħda flimkien, b'distanza minn familja għal oħra, u mhux se jkun meħtieġ li jilbsu maskra jew vajzer. Fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-ewwel qarbina is-saċerdoti qarben lil kandidati biss. Fil-waqt li s-saċerdot ieħor jew ministru ta' qarbin iqarben il-kumplament tal-familja u persuni oħra preżenti. Is-saċerdot li jkun qed iqarben lil dawn il-kandidati m'għandux għalfejn ikun liebes vajzer jew maskra waqt li jkun qed iqarben lilhom. Intant id-dilka taż-żejt fil-Griżma tal-Isqof s'issir bluzu ta' tajjar differenti għal kull persuna biex iċ-ċelebrant ma jmiss lill-adolexxenti b'subajh. Wara l-quddiesa dan it-tajjar għandu jinħara u m'għandux jittieħed mill-kandidati jew membri oħra tal-kongregazzjoni. Qabel jibda r-rit tad-dilka taż-żejt u malli jispiċċa iċ-ċelebrant għandu jaħsel idejh bis-sanitizer ħadd ma jista' joħroġ minn postu fil-Knisja biex jieħor it-tratti jew filmati. Għalkemm dan is-servizz ser jingħata minn fotografu li jitqabbad mill-parroċċa. Ġi rrimarkat li għandu jiġi evitat li jittieħdu ritratti ta' gruppi ta' tfal. Madankollu il-ġenituri ta' tfal jistgħu jiddeċiedu li tfal jieħdu ritratti ma' min jixtiequ huma mingħajr il-ħtieġa għal dak il-mument li tinżam id-distanza soċjali. Il-linji gwida jispjegaw ukoll li ħadd m'għandu jieħu bidejn persuni oħra. Dun Andreza Farese, delegat għall-ħajja u l-ħidma fil-parroċċi, wera s-sodisfazzjon li wara dan iż-żmien it-tfal u żgħażagħ se jkunu jistgħu jiċċelebraw dawn iż-żewġ sagramenti. Jarunet hija ħaġa sabiħa li tarek il-ferħ u l-entużjażmu li diversi tfal u anki familjari għandhom għal dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li fihom ħajkun qegħdin fil-kas tal-ewwel qarbina jirċievu lil Ġesù għall-ewwel darba fil-qalb tagħhom u fil-kas tal-Griżma se jkun qegħdin jirċievu propju dan is-sagrament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.